L-Awtorità tal-Ippjanar irċieviet aktar minn mitejn proposta b'rabta ma' konsultazzjoni pubblika li għaddejja dwar l-ispazji miftuħa. Il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia spjega li dawn il-proposti daħlu minn għaqdiet non-governattivi bħar-Ramblers Association, Touring Club Malta, l-Assoċjazzjoni tal-Campers Maltin. Kompla jispjega li bħalissa għaddejjin diversi laqgħat mal-familji u għadd organizzazzjonijiet fuq il-post bil-għan li jinħolqu Żoni Rikreattivi ġodda u jitjiebu dawk li diġà jeżistu. Fil-fatt se jitranġaw diversi passaġġi u modijiet f'siti eżistenti. B'intervent żgħir verament dawn il-postijiet jistgħu jitranġaw u jingħataw lura lill-familji Maltin Waqtin biex igawdu il-pajsaġġ naturali Malti. Il-Ministru tenna li ż-żoni rikreattivi huma dawk li jagħmlu l-komunitajiet tagħna abitabbli li jipprovdu ambjent aħjar u jikkontribwixxu lejn kwalità ta' ħajja aħjar.